Il-kap tal-Oppożizzjoni indirizza meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Ħalbalzan quddiem folla armata sa snina bil-bnadar tal-Maduma tant li l-ftit bnadar ta' Malta bil-kemm deru. Simon Busuttil qal li l-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju hija elezzjoni straordinarja, l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali. Simon Busuttil spiċċa kif bdija jilmenta li se jkun qed jaffaċċja lill-Prim Ministru Joseph Muscat fit-3 ta' Ġunju. Minflok m'għamel dak li missu għamel u rriżenja u telaq mill-politika. Mill-bqija Simon Busuttil iddedika l-maġġoranza tal-kumplament tad-diskors tiegħu biex jirrepeti dak li qal filgħodu fil-Birgu u taħt kull tinda fl-aħħar ġimgħa. Attakka lill-Avukat Ġenerali l-Kummissarju tal-Pulizija fost oħrajn u ġustifika l-fatt li mhux jitkellem dwar il-proposti. Skontu dan għax il-proposti huma dar sabiħa u għadu ma wasalx semm għax fi kliemu qed jibni l-pedament. Dawk huma affarijiet sbieħ, dawk huma l-proposti illi kull wieħed irid jagħmel, kull partit irid jagħmel, imma biex id-dar tgħix fiha, biex id-dar tista' tibqa' tgħix fiha, trid tkun mibnija fuq pedamenti sodi u jien qiegħed nitkellem fuq il-pedamenti. Saħansitra enfasizza l-iktar minn darba li din mhix elezzjoni tal-proposti. Illi din mhix kompetizzjoni ta' proposti. Intant sejjaħ bħala xiri ta' voti miżuri tal-gvern fosthom tisħiħ fil-pensjonijiet, il-ftehim storiku ta' ftehim kollettiv u qatt ta' miżuri oħra li ħall-gvern favur iċ-ċittadin.